bħalissa fil-settur tat-trasport pubbliku hemm diversi problemi, speċjalment fejn jidħlu x-xufiera, hemm nuqqasijiet kbar, diversi xufiera qed jitilqu mill-settur, x'qed tipproponu biex is-sitwazzjoni titraġġa? Iva, Viktor, bħalissa ħafna mix-xufiera qed jażlu li jitilqu minn post tax-xogħol bħala xufier, dan minħabba l-kundizzjonijiet preżenti li hawn fil-pajjiż għal dak li huwa trasport pubbliku. Il-liġi tal-1969 hija waħda antika u hemm bżonn li tiġi emendata biex tirrifletti żminijiet tal-lum. Aħna bħala Ġerma Union qed nitolbu lill-Ministru biex jagħmel minn kollox biex jibda l-proċess ħalli jibdel din il-liġi. Billi is-sigħat tax-xogħol jonqsu minn 48 siegħa fil-ġimgħa għal 40 siegħa fil-ġimgħa u fuq 5 ijiem u mhux fuq 6 ijiem. Kif ukoll li l-ħdud jiġu mħassa doppi u jkun hemm għall-inqas ukoll nofs siegħa break minimu għal kull 6 sigħat xogħol. Bħalissa dawn il-kondizzjonijiet mhumiex qegħdin hemmhekk, imma hemm kondizzjonijiet ħafna inferjuri, għaldaqstant ħafna xufiera qed isibuha diffiċli, it-traffiku ta' Malta kulħadd jaf x'inhu, li tagħmel ħinijiet twal is-suq f'dan it-traffiku u f'dawn il-kondizzjonijiet huwa diffiċli għalhekk wieħed jassumi li jekk isib post aħjar ta' xogħol jitlaq minn dak preżenti. Is-soluzzjoni m'għandix tkun li nfittxu ħaddiema minn pajjiżi oħra, speċjalment jekk mhumiex Ewropej, imma huma pajjiżi li forsi għandhom ħafna kondizzjonijiet inqas minnha, tipo Pakistan, Filippini u postijiet oħra mill-Asja, fejn il-kondizzjoni huma baxxi ħafna u dan jirriflettih bħala social dumping f'dan is-settur. Aħna għandna nagħmlu minn kollox biex inkomplu nħajru Maltin u forsi anke Ewropej li jaslu jagħmlu dan ix-xogħol billi intejbulhom il-kondizzjonijiet. Din hija l-unika soluzzjoni li qed tara ġew.